Sal-lum ġew ippreżentati 2300 applikazzjoni għal liċenzja tal-kuntratturi. Bħala parti mir-riforma li titwettaq mill-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA, il-kuntratturi fis-settur li għamlu xogħol ta' bini, twaqqieħ u skavar huma obbligati li japplikaw għal liċenzja rispettiva sa mhux aktar tard mill-31 Ottubru. Għal din il-liċenzja jrid japplika għaliha kull min daħal jew se jidħol f'kuntratt biex jipprovdi servizz ta' bini, twaqqieħ jew skavar waqt li jrid iddaħħal applikazzjoni għal kull kategorija li fiha jaħdem jew beħsibu jaħdem. Bidħul ta' din il-liċenzja jiġi ċertat li l-kuntratturi jkunu aktar serji u responsabbli fil-waqt li l-ħaddiema jkunu esposti għal aktar taħriġ f'dan is-settur. Sa dan it-tant bħala parti mill-ħidma tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni qed isir xogħol fuq l-oqsma tal-kodiċi tal-bini twaqqieħ u skavar. Fl-istqarrija nagħtu wkoll li bil-maqlub għal dak li ntqal fl-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Ġan Paul Sofija, jiġifieri li dawn il-kodiċi huma lesti u tħallew fuq l-iskaffa, ix-xogħol ta' tħejjija tagħhom għadu għaddej b'konsultazzjonijiet li se jkomplu jsiru mal-Kamra tal-Periti u stakeholders oħrajn bilan li jitlesta x-xogħol fuqhom. Fakru kif l-aħħar xhur twettqu riformi estensivi fosthom il-liċenzjar tal-kuntratturi u l-kontinwazzjoni tal-implementazzjoni tar-rapport Quintano. Dan it-tisħiħ fir-regolamentazzjoni tas-settur wara 20 ta' snin se jissokta bilan li jkun hemm aktar responsabilità, serjetà u kwalità ogħla.